misluf biex fimt kem l-isfel nizlin Għax int ma konċem meta kelli bżon Ta' btipa fuq spalti u kelma ħelwa mill-fom Ma donni drajt nex ħajti wahdi malba Kultant naraw xi ġrajja li għad ma nkunx ta' trajt Ma nemmen li inti kellek vizzi u illi jibes Tirbaħ wahdek mux għax ma triċ Imma dina l-ikbar illi kont il-pilastru f'kull moment mudlam Illum li tal-lint kif għandi nimxi għax int Dejjem għallimtni l-jiem ma jiswew xek ma tħobx Tiftakarni 4 snin wara t-tieqa Nilab bil-karozza maċċaċċi saru 3 Il-maħda ma tfaċċaċ il-pajet jinkwieta Dimma kienieċ l-ewel darba illi jamlet ilna Kien dak il-moment il nistabat il-bib U nisma l-missieri jgħid illi għal-grazzja tal-laġiet Il-risposta ma kienieċ wahda minn dawk izbieħ Tixxengel lemmu lawnu dejjem tgħid li dan minħabba fih Meta l-problema ma kienx għax dan bix-xorb ma jiskiex Jisker bis fuq l-imħabba il-parti li jint ma femx Jien qatt ma tlabtek xejn li f'naqra mħabba imqar Il-problema komplet tikber kellna noħorġu mid-dar Imma minn dakinhar anka l-iskola bit-telf Lill-għallim ma ntiħxtort moħħi ma kienx ikun hemm Meta spjegajt lill-missieri dana mill-ewwel fem L-għada kont bdejt naħdem miegħu u bdejt nagħti is-sem Issa li kbirt il-memorji jadhom hemm Għalkemm il-darba ħbattu l-ġlied illi ma jintemx Xorta waħda bqajt nittama li xi darba tkun tajt U l-vera konna fraħna meta kont irrejabilitajt Illum il-ġurnata naf illi kbirtu it-tnejn Dak li għamel il-pamana rrodduh lura darbtejn Għall-inqas ħabbejtni lura u l-ġieħ kien sfaxxa fix-xejn Kienet esperjenza jibsa li għal-mitna t-tnejn Ma drajt nex ħajti waħdi malpa Kultant naraw xi ġrajja li għad ma nkunx ta' trajt Ma nemmen li inti kellek vizzi u illi jibes Tirbaħ wahdek mux għax ma triċ Imma dina l-ikbar illi kont il-pilastru f'kull moment mudlam Illum li tal-lint kif għandi nimxi għax int Dejjem għallimtni l-jiem ma jiswew xek ma tħobx Blistess mod Grazie. Thank you. Mela, ħanaddu għattini diska u l-axħar wahda għallum minna ħatana. Sintendi, grazzi tal-li attendejtu għal dan il-konċert grandjus, grazzi l-kalamita u l-kull min kien involut. Trek li mis, mux illum. Għalfejn kelli nkun da tifel meġnun li tilef futur fuq passat kellu jkun nishtiq l-indir mal-ħolm jafensir bil-sib u blaġin xi darba żgur l-insir Islima ti għafqat kalbira sar passat titgħallem x'biss mit-tarfax minn mar maġiħat imma naħref mill-lum għandi il-qalb tal-jum u nixtaqni immut xi darba żgur imma mhux illum Ħaftajt il-kemm il-darba dejjem rajta bil-ħart dak li jiġri meta ċirku jikber tikbek il-karma lanqas alla moħħa jgħinek din id-darba taħt l-imħadda l-ebda santa biss salvak minn d-dalma għala Meta nħobb qalbi kollha meta nafda bruħu bil-ġisem għalhekk wieħed irid jifhem illi meta dan il-patt jinkiser probabbilment minni jerġa' joħroġ dak it-tifel żibel ifhem illi jien nibqa' l-istess isem illi inti taf semmejna l-istess numru illi hu 13 sammet fi kliem ix-xieħ u flajti ma tkabbarx u għal min ma jaħmilniex jemluni ma nafx imma dis-sena ħlief li nuri min jien sakemm jasal iż-żmien li ma nibqax niktab dan il-kliem Islima ti għafqat tal-bira sar passat titgħallem x'biss mit-tarfax minn mar ma ġieħat
fiha wisq, speċjalment meta toftoq il-qalb u ċarrat kull ma ssib fi triq. Ifhem biss illi jasal dak iż-żmien taqlab is-sieq għax in-nies ma tistax tifhimhom kif ibidlu dan il-sieq. Mistaqni, forsi jinqala xi ħadd li jifhimni, ħejt li kif tidni nkompli niktef dal-pajjiż, ftit il-bif inwaddabulek kull fejn tkun fiex intrid. L-ebda id, mhux se salva li toħodha kontra din, għaliex jiena qbad qudemna fl-ebda kif tiffatar. U kull tip ta' persuna nirxid li xena minn taħt. Wasal il-waqt li din il-penna terġa' tibda tibrilla u grazzi għalikom li dawn l-erba' snin aħna kollha għamilna din il-ħames waħda. Is-sena 2020 u dawn kollha li rridu jibnejkom wara dar tal-istil. Fiċkom kollu baqa' għaliex għadna għaddejjin, jekk għadna ma ġobnik sempliċi wara ġbejn. Signori għalikom Mariaċini. Thank you. Grazie. Kapitlu 13, brav immens, ħaqom ċaċifa kbira, Thank you. Aħna natu ċans iż-żazaħtana u koll. Kapitlu 13, mux l-ewel darba l-introduċew kanzunetti waqt kalamita, vera. Ekku. U nixen ringrazzjak għalli għax kont wieħed minn dawk il-ftit li jemlu fina mill-bidonet, bażikament. Merba. Brava. Kemm inti brava. Proset, ki. Grazzi. Għanna ħafna talent Malta. Importanti nkomplu napprezzaw in-nistana. U vera. Grazzi. Kif irnexxilkom issiru popolari daqshekk malaj? Kif dejjem ngħid kulħadd, l-artisti speċjalment li għadhom żaru għadhom qed jibdew. Dejjem ibqa' prova ta' qalbek qatt jiġi x'jiġri jgħidu x'jgħidu n-nies, itfa' moħħok hemm saqek mal-art u imxi. Bravi, kapitlu 13. Grazzi. Grazzi. Ibqgħu magħna għall-eluq tal-konċert nistieden issa